Is-sajf il-maħruq jinqala il-ħruġ fl-eqel tas-sajf bosta Maltin u turisti bid-dajjes jerħula lejn il-bajjiet blopri tal-baħar biex jilaqgħu x-xemx u jgawdu l-ġmiel tal-ibħra Maltin. Iżda għall-uffiċjali marittimi ta' Transport Malta, Stefan Gallia u Massimiliano Pisani, dan il-perjodu ħafna aktar biżel mis-soltu għalihom u ma jkunu fuq ir-ribs ta' Transport Malta jassu kull rokna fil-kosta biex jassiguraw li s-sidin tal-opri, inkluż dawk kummerċjali, qed josservaw il-liġijiet u ma jkunux ta' periklu għall-għawwiema. Importanti li sit id-dajsa jiċċekkja ir-rapport tat-temp, jara n-notice to mariners u jiċċekkja wkoll li għandu it-tamir tat-tifi tan-nar, li għandu life jacket u li għandu flares. Ma' TVM News, Massimiliano Pisani spjega li fi triqithom lejn it-tramuntana tal-pajjiż ikunu b'7 mhux biss fuq id-dajjes iżda daqstant ieħor fuq il-bajjiet. Niċċekkjaw ukoll l-swimming zone tal-Exajs li naraw li hija mhux maqtuwa u hija skont ir-regoli. Ħanamlu spezzjoni aħna u deħlin lejn San Pawl fuq il-moll il-ġdid tal-kommerċjal li naraw li mhux ostakolat minn dajjes żgħar. Nagħmlu spezzjoni wkoll f'din il-Special Mark li hija attrazzjoni għal Buaddasa biex l-opri tal-baħar iżommu il-100 metru il-bot minna id-dawra kollha. Ħanaddu minn bej il-Gżejjer hawnhekk hawn notice to mariner li nħabba tal-Garnija li hija asfur protett li ma jistax isir storbju mużika għolja u dawl qawwi. Issa kif ngħaddu minn bej il-Gżejjer importanti ħafna li d-dajjes li jkunu għaddejjin minn din il-gżira jridu jżommu speed baxx kemm jista' jkun bla rima. Malli daħlu fil-bajja tal-Adira b'mijiet ta' Maltin u turisti jomu f'din il-bajja pittoreska, is-sur Pisani spjega li hawnhekk ġew riorganizzati il-fairways li minnhom jistgħu jgħaddu id-dajjes. F'dawn il-modijiet fil-baħar ma tista' tieqaf l-ebda dajsa. Hawnhekk hawn 4 fairways, dak il-bniedem li jista' jirregola ruħu billi ifittixa fuq il-GPS jekk huwa jaġġornah u fuq in-notice to mariners. Ma jonqsux ukoll l-ispezzjonijiet ma' kull dajsa li jwaffqu l-uffiċjali jiċċekkjaw fost oħrajn jekk is-sidien tal-opri tal-baħar għandhom polza tal-assigurazzjoni, liċenzja valida u tamir tas-saħħa u s-sigurtà abbord.